Il-ħin issa huwa il-11 u 21 minuta nagħtu l-odwa tajba lil Guido Lanfranco illi bħal kull nhar ta' tlieta jinsab ukoll magħna fl-istudju. L-odwa tajba semija kollha. Guido lilek ukoll jiena nixtieq nagħtik nrodlok ħajr għat-tarif illi itwaslinna u dan qiegħda nagħmlu kif diġà qed matul il-ħin ta' dan il-programm ma dawk li jieħdu sem fil-programm bejnietna propju felu is-sena minn meta bdejna inxandru dan il-programm. Grazzi mill-ġdid Guido. Mela, il-ġimgħa illi għaddiet aħna konna bdejna nagħtu xi tarif dwar il-ħaddiema u anke il-bejja fit-toroq u tkellimna dwar qatt ta' ħaddiema kien interessanti Guido u dan irrimarkawna. Tkellimna fuq ħafna nies illi ibijaw fit-toroq qabel kienu iżjed numerużi minn issa għax traffiku ma kienx bħalissa kienu żwiemel ħmir bawla fuq il-karrettuni fuq l-idej u kollox. Semmejna wkoll dawk li kienu jaħdmu fit-triq, għandhom ċertu tip ta' xogħol bħal landier, lisin u anki ħaddiema fit-toroq kienu jaħdmu differenti biex jaħaffru jagħmlu l-asfalt fil-wiċċ tat-toroq, eċċetera. Semmejna minn kull tip ta' xogħol fit-triq u bejja taċċaqquf tat-tiġieġ, kien hemm min ibiħ banketti u anki statwetti tal-ġibs u drappijiet u kzaqzen dawna mhumiex affarijiet tal-ikel, imma affarijiet tal-ikel kien hemm gżuż, is-salmura, l-xkuma, l-kappar, il-ħalib mal-mos jiġifieri mingħajr karrettuni, tal-ħaxix, tal-ġbejniet, tal-irkotta, tat-tut, tal-melħ u ċempluna diversi nies ma qgħodx insemmi l-lista kollha ta' xogħlijiet li nintaqgħu magħhom konna fit-triq iżjed numerużi milli nsibuhom issa. U ċempluna xi semmija li kienu direttament involuti f'da xogħlijiet u dak hu l-valur tal-meta jċempluna xi jkun hemm esperjenzi diretti jew kważi diretti li jaqsmuhom magħna. Fil-fatt ċemplinna l-bejjieħ tal-melħ. Ejja, u ma kienx bejjeħ biss tal-melħ, illa lix kien ukoll jiġbor il-melħ u jħossib il-melħ jossalini jew ix-xatt kif se jaħlu. Illum xtaqt insemmi xogħlijiet oħrajn li huma ftit differenti. Pereżempju, kien jiġi wara l-bibien tan-nies ħabbat il-bibien tal-faxxikli. Issa daw il-faxxikli kienu relattivament riċenti illa lix il-poplu Malti beda jitallem jaqra ftit u mhux biss imma l-istamperiji ma kienux jaħdmu qabel is-seklu li għadda fi żmien l-Ingliżi għaliex kien hemm ċensura kbira fi żmien l-ordni damu omor ma jagħtu permessi ta' stamperiji, jistampaw tagħhom biss kienu. Meta ġew il-Franċiżi stampaw fuljet tagħhom isa gazzetta tal-gvern. Fi żmien l-Ingliżi bdiet gazzetta tal-gvern lokali bil-tarif uffiċjali. Mbagħad ftit neħħew iċ-ċensura ġenerali u taw permessi ta' stamperiji biex jibdew jistampaw kodba u faxxikoli jew Malta. Mbagħad bdew jistampaw ħafna stampieri żgħar minflok stamperiji kbar kien hemm ħafna żgħar. Ħafna minnhom jistampaw gazzetti u foljetti politiċi u satiriċi biex jajru l-xulxin u l-partiti politiċi. Oħrajn kienu edukattivi u istruttivi. Imma mbagħad kien hemm oħrajn purament stejjer u romanzi għax billi bdew jaqraw xi ħaġa bil-Malti, il-Maltin, kienu jieħdu gost jgħidu l-istejjer fl-antik kienu. Ma mbagħad kienu bdew jieħdu gost minn jaf iġaħġaħ xi ħaġa bil-Malti kien jinkiteb f'dawn il-faxxikli jiġi xi wieħed minn tal-istampiera illi jiktbek f'xi ktieb ġdid jgħidlek li se jiġi darba fil-ġimgħa u jġiblek faxxikolu li jiswa solt. Jiġifieri Guido, dawn il-faxxikli ma kinux jintbagħtu bil-posta kif jintbagħtu l-affarijiet. Il-posta ma kienx taħdem għal dan ix-xogħol. L-ewwel nett il-posta ma kienx minn dejjem organizzata kif inhi, għax fl-antik kienet il-posta jżommhom il-pulizija u jekk trid tmur għalihom anzi ħallihomlok fin-notice board barra kulħadd ikun jaf li ġiet ittra, għax ma kienx ħaġa komuni bejn il-Maltin jaqraw u jikdbu. Imma il-faxxikoli kienu bdew interess kbir minn kienu jqabdu l-ġaħat li jaf jaqra, joqgħod jaqralhom il-tal-familja, dal-faxxikoli kienu jikdbuhom nies Maltin, ħafna minnhom tradotti minn lingwi oħrajn ta' klassiċi magħrufin, u hemm numru kbir minnhom daw
il-dnub li kienu jistampawhom fuq karti ħżiena li jispiċċaw malajr Jisparu malajr. li jitmermru. Kważi kull min għandu kodba minn daw jekk kienu f'xi tikka umdu jew tikka pożizzjonijiet antipatiċi aktar jitfarku mal-li tmissom. Kien ikollhom ukoll ismijiet. Bħal Rosmunda per eżempju, b'nisajiet Malti, taħt il-forka, ħafna minnhom ismijiet daqsxejn tal-biża' ġifieri. Imma kollha interessanti, imbagħad anke ħarġu pereżempju dizzjonarju enċiklopediku ta' Tancredi Borg li kien ħafna faxxikoli dan jidħol f'ħafna volumi bħala dizzjonarju. Fil-fatt kien magħmul daqsxejn mhux bis-sena imma kien wieħed mill-aħjar għal żmienu. Anki storja ta' Malta wkoll bil-faxxikoli. Għax il-faxxikoli ma jarawhomx spiża solt fil-ġimgħa jew simili u jinkitbu fih. Ħalla li kienu jaqalaw il-kostjonijiet għax jgħidlek se jiġi kull ġimgħa mbagħad idu ma joħroġ ġimgħatej tlieta. Imma l-istorja kienu jistennew xi ħadd tal-familja jew xi ħadd fit-triq jaf jaqra jinġabru madwaru jaqrawlhom daw l-istejjer. Il-telenovelas ta' żminijiet. Ejwa, kienu ma kienx hemm dwar elettriku kullimkien, ġifieri jekk tkun tal-biża' żied jieħdu gost jitreknu f'xidlam u xema u lampa tal-petrolju. Imma dawna iż-żmien tal-faxxiklu kien żmien interessanti. Għax minn barra li kien l-ewwel żmien meta bdew jistampaw ħafna xogħlijiet bil-Malti u stejjer u novelli u romanzi u storja u edukazzjoni, tat spinta kbira l-interess għall-qari. Naturalment, bħas-soltu għandna ħafna semmija. Nisperaw aħjar neħdu t-telefonu tiegħek kemm xi ħadd irid iċempel fuq xi ħaġa. Mela li minn hawn ftit sekondi oħra. Lander. Il-prodott ġdid Amerikan ta' kwalità superjuri. Lander. Għal prodotti ta' trabi. Lander. Għal prodotti ta' xar. Lander. Għal prodotti tal-ġilda. Lander. Għal varjetà kbira ta' deodorants, Frankaw u Gawdu ma' Lander. Lander. Il-prodott għal kulħadd. Aħbar tajba għad-dilettanti tal-futbol Ingliż u Taljan. Il-produtturi tal-marġerina corn oil u sunflower tal-Golden Choice qegħdin joffru tazza sabiħa b'emblema kulurita tal-aqwa timijiet tal-Ingilterra bħal Leeds, Liverpool, Arsenal, Tottenham, Manchester United u Everton. U tal-Italja bħal Milan, Napoli, Roma, Sampdoria, Inter u Juventus. Approfittaw minn din l-offerta unika ta' tazza b'xejn ma' kull żewġ tabs u fl-istess ħin gawdu mit-toma bnina u kwalità superjuri ta' prodott maħdum minn esperti Daniżi. Marġerina corn oil u sunflower tal-Golden Choice. Ipparagunawhom mal-aqwa li hawn fis-suq u waraw li mili tjeb. Gwido, nieħdu l-ewwel telefonata. Hello. Hello. Għajdilna. Ħanajdilkom, intom jiena niftakar il-Tarravju f'Sada Merkanti, ibbieħ fej zawwiġni. Le, ġifieri ħanutu dan. Le, kien jiġi bit-tilar u. Le, mhux kien ikollu donna kaxxa tal-Emilju jew kienet tal-Landa. Bil-kxaxin. Mbagħad jagħmillek it-salsa, jagħmillek l-qrab żgħar kien ikollu fl-ixkun. Kompluta. Żgur kien ikun tajjeb. Ħalmaw tal-hot dogs da żmien. Ravjul. U pastizz insomma daka u qassa tal-inċova. Niftakar. Isaħħanom kien dak il-ħin? Isaħħanom kien dak il-ħin? Le kienu jkunu msaħħnin. Sewwa. Itjomlok ġifieri toħroġ l platt. Sada Merkanti. U iġiblu platt u jtiktu żana ravjul. U toħodhom id-dar. Ikunu lesti. Mallijin u bat jagħmillek il-ġobon u jagħmillek it-salsa kollu fl-ixkun donnu bit-salsa jagħmillek u kienu jkunu tajbin li ma ngħidlek. U kien ikollu l-qassa tat-tal-inċova wkoll. Ġifieri tista' taqbad tiekol mill-ewwel, tixtrihom ma kienux ikunu sperjurati għax il-qassa tat ma jmorru sperjurati. Tal-inċova jew tal-ġobon, peress kien ikun fil-randanu bħal żminijiet tal-lum. Matul il-ġurnata jew fil-għaxija kien ikun? Fil-għaxija. Le, għax matul il-ġurnata mod fil-għaxija ġili kienu jarmaw. Fil-għaxija, għax
Missiri kien bil-posta s-suq. Eħe. U kien joħodna. Fil-axija meta jidlam kienu jixalu l-lampa tal-aċitelena. Eħe, kien ikollu xi lampa. Lampa tal-aċitelena. Kaxxa bil-roti u jiġri bija. Kienet tkun pulita u nadifa Le, ta' żgur, bħal tal-pastizzi u kolla kien u għataw min ta' bil-qassata tad-dej, imma da żmien jagħmel ċilindru tal-gass ġewwa. U intom laqas semmejtu il-bexxiexa. Le, insomma, semmejnija mal ftit żmien ieħor mhux jiġifieri dil-ġin. Bexxiexa kbira. Fis-sajf. Għat-trap u jbexxu għat-trap. Għax semmejnija żmien is-sajf il-ħajja tat-toroq. Ara fis-sajf ikun hemm tal-ġelati, tal-bexxiexa, Tal-imħarru tas-silġ, tal-imħarru rizzi, ma semmejnihomx dal-aħħar dawk. U Portugal kien ikun hemm min jiblakka żrabin. Ejja, fil-fatt dak rrid insemmih u San Ġwan. ma Kien ikun hemm lħaqniex. tnej fuq San Ġwan. Tal-blak kien hemm dawk li jkunu. Portugal. Tal-blak jew xuxajni kif jgħidulhom l-Ingliżi wkoll. Kienu aħna tal-blak konna ngħidulhom. Kienu joqogħdu fil-kantunieri l-belt. Tas-slima x-xatt kien hemm xi tnejn ukoll. Tamillhom l-iktar. Tpoġġi siqek fuq blakkaw lek u tiegħu xi tliet soldi, Għatlek l-iktar nis-politi kunu daħlin il-qorti. Ma primarjament kienu jagħmlu għal baħrin u soldati huma fil-bidu meta kienu jitlu ħafna l-belt. Anke kien hemm wieħed minn flok ikun jgħaddejjem fl-istess post kellu isu kaxxa jġor kollox fiha u jiġri lemmu law fejn jara li żjed nies imur jiġri bil-kaxxa. Niftakar wieħed oħxon jiena. Għax għandu 70 sena u. Allura, dawk li rridu niftakru. Għalla niftakar dal-affarijiet. Kienet differenti l-ħajja. Nirringrazzjawk, Sinjura. U nisbil kappar għal-kubtejo. Ibija, u xveru. Ibija u l-arċis bħalissa. Ejja, jitlu l-belt. Kollu Sinjura, nirringrazzjawk tal-li ċempiltinna. Grazzi u saħħa. Dan il-għajt ser ikun hemm softwares ġodda fis-suq, il-pupu tiegħi. Għal kull minu interessati bih dawn is-softwares f'xi dolċerija, jew toy shop, jew bażar, jew anke stationery, ċemplu 482568 u 443081. Il-pupu tiegħi. Għażlu minn 70 mudell ta' softwares differenti u kunu żguri minn beħ tajjeb fil-ħanut tagħkom. Il-pupu tiegħi. Is-softwares ġodda ta' dan il-għajt. ċemplu 482568 jew 443081. Il-11 u 4 minuti malaj ngħaddu għal telefonata oħra. Hello. Hallo. Lodwa tajba. Lilek ukoll, Sinjura. Kam ngħidlek. Proset taj program ta' Don George de Guara. Grazzi. Għaxi veru nuħu gost nisimgħu għax naqra ma narax. Unni isni edha nisma l-esertizzi. Fil-fatt qed tirreferi għal wieħed mill-programmi fis-sensiela campus. Iva. Għax ejli biex naqbad ma'kom, kombinazzjoni qbad linja oħra ma'kom, insomma. U t-tieni, x'kien ma tagħmlux esertizzi daw ġirani? Tajjeb, Sinjura, mela qed issemmi dan il-fatt. Fil-fatt fl-aħħar ġimgħa tar-Randan se jkun hawn l-eżerċizzi minn fuq l-RTK. Jiġifieri fil-fatt ikolkom aktar tarif dwar dan. L-anzjani jieħdu gost. Anke mhux l-anzjani Għandek raġun. min jieħu gost jisma'. Iva. Alright, għax niftakar fi Monsignora Azzopardi, ekku. Alla jaħfirlu. Ekku. Kien jagħmel u kien daħħalna fi kuxjenza. Insomma, u proset taj programmi qegħdi tagħmlu. Grazzi, Sinjura. Alright, għalhekk ċempelti. Għax li biex naqbad imma ma stajt, tistaqbad. Irnexxielek u xek. Iva. Mela, kif għattilkom kolkom aktar tarif dwar l-eżerċizzi tar-Randan fil-ġim li ġejjin? Tajjeb. Ringrazzjak, Roħi. Mixiex. U proset. Nirringrazzja jindilek. U nawguralkom li tibqgħu sejrijiet. Saħ. Alright? Bye. Saħħa, Sinjura. Naddu għal telefonata oħra. Hello. Hello. Lodwa tajba, Sinjura. Lilek ukoll. Għajdin. Nishti ngħid li sur la. Għajdin. Ma nafx jekk u ġdida semmewh dan għax fi żmieni kien jiġi wieħed jgħidulu iż-żebbieħ. Kien jiġbor it-tajjar. Mażu l-ħajt, ġifieri għax aħna konna bir-raba u kien konna l-qoton. U dal-qoton. Ġifieri wara li tażluh kien jiġbru daw. Wara li tażluh kien jiġu kien jgħajjat hawn iż-żebbieħ minn għandu xi ħaġa żeba. U mat kienu jtuk it-tajjar, kienu jkun diġà ħajt, ġifieri marelli.
Kien jizbaw il-koluri li kien ikollu blu, aħmar, isfar, biex imbagħad jagħmluh l-ożor, għas-saqqijiet, għal-gażwiera kienu jagħmlu. Ġifieri kien jinżebaħ qabel in-newl, qabel jaħdmu fuq in-newl. Qabel jaħdmu fuq in-newl kien jinżeb kien ikun marelli u jizbaħħom. Imma ma tafx kienx jizbawu jew jieħdu għand min jizbawu? Kien jiġi jiġbruwu u jizbawu, ma kien jiġi biż-żiemel. Kien jizbawu kien wieħed minn ħażebbuġ. U kien jiġi ju biż-żiemel jgħajjat fit-triq minn għandu xi ħaġa żeba. U kienu jagħtuwulu. Mbagħad jerġa' jġibhomlhom bil-kolur les. Bil-kolur les. Jgħidulu x'kolur iridu. X'kolur iridu. Ma tiftakarx jew qatt ma rajtu kif kien jizbawu, ġifieri. Ma naf kif kien jizbawu u ma kienx jerħi ma kienx jerħi meta jinħasen. Le, żgur. Għax aħna għad baqanna l-ożor jiġifieri. Le, għax naf li kien hawn min jizbaw il-dan il-ħajt għaw tat-tajjara. Ma naf kien jinżobboh imma kien hemm min kien ikollu isom konki tal-ġebel, isom ħofor tal-ġebel, isom sinkijiet imħafrin. U jitfa forsi imma kien hemm min juża metodi oħrajn u l-kuluri mhux kulħadd kien juża l-istess. Għax kien jiġi jiġbor il-qamħ biex jitħnuh għall-mitħna. L-istess bniedem. L-istess bniedem, infatti kien jgħidu l-karmlu tal-mitħna. U fl-istess ħin li jieħu l-qamħ u meta kienna nagħtuh il-qamħ, ommi kienet tagħtih żewġ kejjeroh fix-xkora tal-qamħ. Kienet tamillu xkora bajda minn dawn ta' xoqqan tal-tqiq ngħidu aħna u xkor oħra biex imbagħad kien jagħmlilha it-tqiq għalih, is-smit għalih u t-nuħħal għalija. Kien jiġborla kollox. Kien ikun kollox għalih. Ma nħalltilix kollox. Jieħu minn kollox minn dan il-qamħ li tagħtuh u x'hekk. Mill-qamħ tagħna jiġifieri minn tarabba tagħna kienet ittieħ l-ewwel konna naħsluh il-qamħ u nxemxuh fuq il-bejt. Imbagħad kienet tagħtihulu u jġibilna kollox għalih, pereżempju tqiq għalih, is-smit għalih u n-nuħħala għalija. N-nuħħala konna nażdu għat-tiġiet. Għal min ma jafx, għax dana kulħadd jgħidlu tqiq, imma n-nuħħala nafu biha wkoll qabel kienet iżjed komuni n-nuħħala, xħaltu għall-annimali u anki max dak. Ma jistax tgħidilhom ġifieri x'differenza tgħaddi bejn smit u nuħħala u? In-nuħħala il-qoxra tal-qamħa. Il-qoxra tkun kannella. Kullhom nużawha. Ma kienx ikun fija tqiq magħha xejn. Għalhekk dik titneħħa. Kienet isa bħal meta ħaġa hekk tkun ħafifa ħafna ġifieri. Dik konna nużawha għal ma tiġix għal konna nagħllulhom il-patata. Allura smejt kien minflok tqiq u mitħun trapir qiegħ. Kien iżjed aħrax. Ħadda li nixtru fil-boros illum. Iżjed oħxon mit-tqiq ġifieri. Kien ikun daqsxejn tqiq imrammel bħal. Imma l-istess tqiq intom ittuħ u mbagħad jirranġaw. L-istess qamħ, u mbagħad jingħażelu sa kif kien jażlu. Sewwa, le dak tal-mitħna mbagħad jirranġa. Ġifieri kienet tagħtih ixkejjer ommi biex kollox ikun għalih. Dan għattinna interessanti kollu il għaliex taż-żeba tad-drappijiet. Ħafna qas jafu li kien irid jinżebaħ qabel li jinħadem. Ma jien niskanta, kif ma kienx jerħi, ma nafx kif kien jinżebaħ. Imma skonx kienu jużaw. Ma nafx, għax kienet tagħmel l-ożor ommi fax abjad u fax blu. U fax abjad u fax aħmar. Le, imma hu kien jisboħ il-ħajt. Imma mbagħad fuq in-new li jagħmlu l-faxex. Imma ma kienx jerħi l-aħmar. L-aħmar jew l-isfar jew il-blu ma kienx jerħi. Mbagħad kien ikonna naturali, kienu jgħidulu tal-garibli, kien qotom brown. Dak kien ismar, kien ikun ismar, dak konna nagħmlu ħalih, insomma kienet tażlu, dak ma kienx ittijulu biex tiżbaw. Kienet tiżġu hekkom, għax aħna kellna n-newlu għadu hemm issa sewwes. Isu tajjar sa ismar kien jiġi. Kienu tajjar ismar. Interessanti ħafna daw li għattinna. Nirringrazzjawk ħafna. Grazzi li nkom. Saħħa. Saħħa, Sinjura. Nalħat tilajt 11 ta' April, int tista' tkun ir-rebbieħ ta' 100,000 lira fil-Lotterija Nazzjonali. Staqsi għal-kartolina tal-ajt b'xejn. Disco music is off the beat. Gwido, kemm nitalmu minn dawn is-semmija illi ċemplunna u ġvera. Le, xanki semmetinna tal-garibli, t-tajjar per eżempju.
darba smajta dil-kelma u ħadd ma kien qalli xi tfisser. Issa almenu smajna xi tfisser. Tara prosit li semmija tagħna. Ħalli nieħdu telefonat oħra. Hello. Hello. Lodwa tajba. Antiħor, Sur La Franco. Għajdilna. Kont semmejt il-faxxikli. Iva, fil-fatt b'dawk xtaqt li nitkellem. Iva, għaxina missieri daw kien wieħed mill-aktar dilettant tagħhom, kutettin kien jiġbor. Kien jiġbor, stek kont se tgħidli li jistampaw minnu. Le, kien jiġbor lil xi nies u kien joqgħod jaqralhom veru. Kif semmejna. Issa, għandi xi kutba tant li l-istorja ta' Malta tiegħi għadha faxxikoli. Mhix il-lega. Faxxikolu. Twila. Ma nafxiex dokumentarja dik. Le, ġifiri. U tajt kien sabiħa fuq l-irħula ta' Malta kollha jibda minn fi żmien il-Feniċi fi żmien. Ejwa, nafu. Ma tafx jekk hux ta' Tancredi Borciu? Le, ta' Awturu Demek. Ta' ieħor, Ejwa, ta' Awturu Demek u stampata fl-Lombardi Press ta' Slima. Lombardi, x'niftakru Lombardi. Hija dokumentata dik. Iva, dik għandhom il-librerija wkoll. Le dikaw minna, imma inti għattajt għandek kolla ġifiri, mux il-legati bis. Għax l-storja ta' Malta kienem xie erba, kienem ta' Tancredi Borc, ta' Turu Dimek, li għandek int. Kienem ta' Fawre. Dawna interessanti ħafna, u kienem erba principali. Iva l-karta ma tanċi. Le l-karta batuta. Anzi, aħjar tħalli għek mill-li tqot għalliba għax titfarrak fidejk kważi bizmin. Imma interessanti ħafna dawk. Anka ġej l-istellif tal-li studenti kollom ton xaħġa? Imma ġifiri mish storja li reliable daqs tissa, dak iż-żmien kienu jikdbu mingħajr ma jikkwotaw dokumenti ħafna minnhom. Imma ta' valur għat-tip ta' pubblikazzjonijiet Maltin, għall-ewwel tip ta' edukazzjoni bil-kidba, dawk interessantissimi, ġifiri għandhom valur fis-sens li mhux biss soċjali, anki bħala kodba. Alla volja mhumiex mill-aħjar karta, imma xorta u min ifittxhom. Iva. Sinjura? Nirringrazzjaw, ketta li fakkartinna. Inselmulek. Għand Forestalls Appliances Limited isibu għażla kbira ta' prodotti Ingliżi u Ġermaniżi bismijiet rinomati bħal New World, Krida, Miele u Smeg, kif ukoll televisions tal-kulur tal-marka Sony u JVC, kollha bi 3 snin garanzija. Forestalls Appliances Limited, The Strand Gżira u branches f'Malta u Għawdex. U din id-darba għanna semmiħ. Hello. Yes, Għajdinna. Sorru Franco. Għajdinna. Smajt waħda titkellem fuq dik li tiġbor jiġbru l-azzeba. Tal-qam. U xismu. Jena meta konti fel-żajr. Ġoħa z-zebbuċ, għax z-zebbuċ sammiet jħol minn għalija. Kont noħroġ ma' wieħed. ċertu Carmen u Bonnici. Naħseb ma nafx jekk l-istess wieħed semmit Carmen u Kont toħroġ miegħu biex jiġbor dan it-tajjar, Ejba, dan huwa superju tal-mużew. Il-ġurnata għandu over 90. Mela ilu miskin da. Ilu ħafna, ejba. Niftakar li konna noħroġ miegħu. Li kien jiġbor dan mhux għat-tajjar it-tajt, għal-qamħ. Jiġbor il-qamħ. U kien jieħdu fil-mitna fejn il-ħismu hemm niċċa ta' Santant nejn ħażebbuċ. Ħażebbuċ stess. Grazzja fuq net, u hemmhekk hemm il-mitna. Naf li konna noħdu hemmek, imbagħad meta jkun lest, konna nerġgħu noħorġu bih. Waqt ikunu sa niġbru l-ġdid, kien jiġbor il-ġdid u għaxin konti tal-żgħira. Qassa mill-lest u jiġbor lieħor. Jiġbor il-ġdid. U bħalma qalet is-senjura li il-qoxra tagħha, il-qoxra tal-qamħa. Issir in-noħħala. Dik kienet tkun noħħala. U kienu jħaltuha mal-xiekel ieħor għat-tiġiġ. Iva, fil-fatt kienu jbijaw għat-tiġiġ ukoll ħafna. Jħaltuha ma' smida tal-xismu tal-qamħ stess kienet. Dak li nista' ngħid rigward. Le, fil-fatt sewwa tagħmel tajdu għax dan aħna nisimgħu l-kelma smida, l-kelma noħħala, l-kelma qamħ u mitħna hekk. Imma minn kien fihom dak li qed jgħid iżjed ikun ċaru. Iva, żgur niftakar ċar ħafna. U rigward
tat-tajjar. Hemm ħażebbu stess. Fit-tarf ta' triq il-Grazzi ħażebbu stess. Kien hemm wieħed niftakar wieħed jien. Kien jaħdem fl-intrata. Kienu kollu ħafna x'ismu minn dan it-tajjar li jiġbru minn ġewwa għalih jkun għadu. Jkun għadu mhux ħajt, Naf li kellu ark kbir. Id-doqqu kien. U bil Ejwa, id-daqqa tat-tajjar. Kellu biċċan jagħma f'idejh, insomma kien iħabbat fuq l-ark. L-ispaga tal-ark. U issa it-tajjar ma ġenbu. It-tajjar jinfetaħ. U kienu jiġbruh. Xkejjer. Però ma nafx insomma x'kien jagħmel bih, jekk kienx biegħu stess inkella kienx jieħdu x'imkien ir-rabat. Le, mbagħad kienu jagħmluh forma ta' ħajt meta jaddiħan ħadd ieħor ir-raddina tal-ħajta u jagħmluh kif ngħidu jażluh mażul tiġà, jażluh u mbagħad jadduh fuq in-newl. Biex imbagħad ikun jistgħu jaħdmuh affarijiet oħra pereżempju blokkijiet u. Dik li kellu fidu li tambar biha kienet b'żewġ boċoċ waħda lem waħda law jew kellha b'waħda biss ma tiftakarx. Għax kien hemm min kellu issa mazzaw b'żewġ boċoċ fit-tarf. Naf li kien hemm boċċa żgur però ma nafx jekk tnejn inkella waħda. Però niftakarhom ċar ħafna ta' jiġifieri jiena dan. Ejwa, u ġieli kien joqgħod jannin the meantime biex iżomm it-temp ukoll għax ma kienx ikollu x'jagħmel. Qed ngħidlek kien bieħed ieħor huwa kien 26-27. Ejwa, nistħajjel anke sat-terti kien qed baqa' min jagħmilhom. U anke fis-sajf kien isir isu għasfur miksib il-biċċiet tat-tajjer imwaħħlim miegħu. Allura ma kienx jilbes ġili kien jilbes xi qmejsa biex ma jeħilx kollox miegħu. Speċjalment fis-sajf. U kien ikollu qalza waħda mxamra ma nafx għaliex. Imma dik il-Maltin kollha kważi kienu jagħmlu qalza mxamra anke meta kien jiġi tal-ħalib u tal-ħaxix. Ikunu ħafjin għax dak iż-żmien ma kienx għalfejn jilbsu żraber jew xi qorq, imma qalza minnhom imxamra bil-inforra b'kollox. Jena tal-ħalib, insomma, daw l-affarijiet kollha niftakarhom jiena tal-ħalib kien ġi wara d-daru. Le, interessanti daw, u għet jitkellem fuqhom li kien fihom, dak li tajjeb li nisimgħu. Ħafna affarijiet u li tajdek jienu. Ma tafx min kien jisboħ il-tajjaru? Le, min kien jisboħ ma nafx ngħidlek. Le, għax tajjeb min jiftakar kif kienu jisbawhom daw, għax nafu li kienu jisbawhom imma kieku nafu biex u kif iżjed aħjar. Forsi fuq li hemm xi ħadd trid jagħbad u ma jistax u l-istajja. All right, nirringrazzjawk mela. Ċaw. Saħħa Simon. Fil-fatt jekk hawn xi persuna li kienet tisboħ it-tajjar jew inkella taf kif kien jinżebaħ, nieħdu pjaċir jekk iċemplunna m'hemmx għalfejn fil-programm tal-lum bil-forsi. Le, issa mhux se jeħdulhom is-sena żgur. Ma interessanti nkunu nafu. Nitkellmu ma' aktar semmija minn hawn ftit ħin ieħor. Ili garax ħal-Ormi jew ċempel 487-030 jew 496-588. Nofsinhar neqsina 10 minuti malaj nieħdu aktar telefonati għaliex daw is-semmija kollha jkollhom affarijiet interessanti. Ma jistgħu anke jċemplu darb'oħra jekk ma nlaħqux. Nisimgħu tissa. Hello. Lodu tajba. Għajdinna. Lili għedkelmu? Iva. L-għanet nifirħilkom, Susi. Għalla boli bat il-komikator, jina ma xtaqt nejdilek personali. Grazie ħafna. Il-fat għatfadalli ħafna xinajt dwar din l-ewel sena. Ftit kull jum. Lili ġibtu l-memorji fuq il-fasċikli. Għajdinna. Niftakar kem konna kważi nġildu miju dak li kien jieġi, għax jgħidina li fehmija, per eżempju, mbagħad joħroġ binqas. Le. U jabbonak fruxmata minnu. Ejwa, jgħidlek di ma fejiex ħafna dinna xi 50 fija. Mbagħad ma tispiċċa qatt. Tibda meta sa jispiċċa dax, mbagħad jabbonana wieħed għax daqt jispiċċa u jabbonana fieħor. U ġili kena xi sitta insomma. Ejwa, ma dak għax-xogħol tiegħu biex jaqbad il-klijenti kif jagħmlu da żmien ukoll. Nistennew dik il-ġimgħa hekk biex naqraw noħduh kollha. Le, żgur, ma kienx hemm television dak iż-żmien, Li nixtaqt nistaqsik jiena. Għalkemm da jien meta qed insemmina sewwa forsi kien
47 senilu. Insomma, dak li żjed reċenti, anzi, għax dawna li żjed li kienu frekwenti. Bej iż-żewġ gwerer daw li żjed li kienu komuni. Għalek, għax jina kontan saqsik. Għalix, per eżempju, il-Q kienet tkun miktuba dejjem bil-K? Le, għalix qabel kienet. Kattus, per eżempju, kattus. Qabel kien hemm kultura Taljana u l-Malti ma kellhomx regoli fissjali. Kwa tikteb kif irid. Iva, u anke ċe ma kienx il-ke u ċe kienet flok il-ke. Le, għaliex kien hemm laqda tal-Malti, dikka fis-snin 30 iddeċidew la direttur tal-edukazzjoni dak iż-żmien. Illi minn dak iż-żmien qoddim kien xi 1937 jew hekk. Il-Malti għandu jinkiteb skont laqda, Malti tal-laqda. Fil-fatt, sa wara l-gwerra kienu baqgħu jgħidulu bil-Malti tal-laqda. Imma qabel kwad kien ikteb kif ħossa. Fil-fatt fuq ċimiterju tara ħafna lapidi miktubinek. Ma kontx naf li huma daqshekk qodma. Dawk qabel mal-li bdew is-snin 40 u mbagħad issudaw ftit fi żmien minn wara l-gwerra kważi kollox kien regolari. Kienu żbieħ, konna naddu ħafna. Le, kulħadd kien ifittxhom u anki da żmien kemm għal bħala ħaġa Maltija u kemm ħalla. Għandi li armejna kollox. Min jaf kemm irmew minnhom. Jien li għandi ġifieri li ġbart jew mill-lanet taż-żibel jew tawhom li għax se konna noqogħdu nħituhom u mbagħad aħna nħituhom pereżempju 10 u niġbruhom mhux nillegawhom. Biex ma jibqgħux jinfirxu. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna. Saħa, Sinjura. Sufanijiet jinfetħu f'sodod, pultruni u recliners għan Dreamland. Tapezzerija ta' cushions kont il-gosti u miżuri tiegħek għan Dreamland. Saqqijiet Dreampedic, tajbin għal darek u għal mistraħ aħjar għan Dreamland. Stili differenti ta' sodod bil-kxaxen għal aktar spazju għan Dreamland. Dreamland Bedding Company Limited, St. Lawrence Street, Birkirkara. Għal min jaf jixtri l-aħjar. Nixtieq nkomplu sejrin nieħdu telefonati ma il-ħin dejjem jaħdem kontra tagħna Gwidu. Ma jistgħu anki darb'oħra jistgħu iċemplu wkoll. Iva, ħalli nieħdu telefonata oħra. Allo. Hello. Għajdinna. Allo, hej. Għajdinna. Jiena kelli n-nonna tar-raġel, kienet tinseċ u tisboħ. Taf kif kienet tisboħ, kienet tagħmel bar mill-misħun. Lew tnej. Tisfa' ftit milħ, titfa' l-kulur li tkun trejt u tagħmel il-merilli. U ġibu, mbagħad il-merilli tħallihom merilli kif ikunu u tinxurhom mal-ħabel tal-inxejr. Mbagħad taqbad tinsi għax kellha nnew l għandi jekk li mħaddit minn taħħajja. Interessanti. Ma tiftakarx biex kienet tisboħu l-kuluri? Il-kulur kien ikollha qisu stoċ tal-ħġieġ. Zaħir, insomma, jisu vezet, zaħir. Kull kulur li skontrejt li zit li kienet tuża l-aħmar, il-kannella u l-abjad. U meta tkun tittuża l-kannella biss ċori ġifieri ma nafx tajdulu intom. Il-beġ tal-lum. Insomma, Jisu kulur il-kafe bil-ħalib ċar. Iva, kafe latte. Dak kien itħallek kulur wieħed, għax dak kien tagħmel li tarġiel minnu u xi dublet talila. Biex jibqa' dejjem l-istess kulur. U xi ta' rasa biex tirbtu. Naqra milħ, talli l-misħon u nizzel il-merilli għal darba t-nejn. Dak u s-sigrit il-għalix ma kienux jerħu, Dak u s-sigrit tal-milħ. Signora, jekk tippermettili il-għalix ma fadlin nixħin, imma ibqa fuq il-linja jek joġbok, ħalli nkun nista inkelmek u forsi nkunu nistaw nwaslu aktar tarif il-ġimgħa d-dieħla. Ibqa fuq il-linja jek joġbok, taqtax. Tajjeb? U fil-fatt Gwidu edha nara li sar il-ħin u jkonna nieqfu hawnhekk b'dan it-tarif għall-lum. Ma nafx tiċiżi xi ħaġa żgħira. Ma tantx għandna żmien wis, imma darb'oħra min ikollu xi ħaġa xi jgħid fuq li tkellimna llum, nisimgħu għax suġġett interessanti ħafna. U hawnhekk jiena nirringrazzja kemm lill-kellima kollha li kellna f'dan il-programm illum, Carmen Tedesco, kellna wkoll l-Elvia Barbarosant, l-avukat u lil Guido Lanfranco u lilkom is-semmija tagħna ta' dan nirringrazzjakom ilkoll anke dawk is-semmija illi segwewna b'attenzjoni. Nagħmlu appuntament ieħor għal programm ieħor bejnietna għal għada l-erba' fl-istess ħin. Sa dan it-tant nixtieqilkom il-kumplament ta' smieħ tajjeb mal-RTK u nsemmilkom.